Il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono sostniet li deputati parlamentari għandhom ikollhom l-għażla jekk jaħdmux fuq bażi full-time jew inkella part-time. Hija sostniet dan f'intervista ma' One News propju jum wara li ħadet il-ġurament bħala l-11 il-President ta' pajjiżna. Mistoqsija dwar dan Miriam Spiteri De Bono sostniet l-importanza ta' din l-għażla hekk kif irrimarkat l-importanza tal-kuntatt kontinwu man-nies mill-politiċi anke permess tal-professjoni. Kultant jiena dejjem kont naħseb li aħjar ikun hemm mix u tagħti għażla. Imma ifhem hemm ċerta sitwazzjonijiet li forsi jkun iktar jista' jilħaqhom minn ikun full time. Imma ma nistgħux aħna naqtaw għax int mill-professjonijiet għandek ukoll kuntatt man-nies, U semmejt inti, pereżempju, il-professjoni tiegħek ta' notar. Appuntu. U l-kuntatt man-nies iġalek tifhem iktar lil min qed tirrappreżenta. Fost it-temi li trattat fl-intervista tagħha ma' dan l-istazzjon il-President Spiteri De Bono tkellmet dwar il-konflitti dinjin li qed jikkaratterizzaw fost oħrajn l-Ukrajna u l-Lvant Nofsani. Hija sostniet kif is-soluzzjoni għal dan kollu tibqa' dejjem id-dialogu u mhux l-armamenti. Id-dialogu. Jien nemmen ħafna illi bl-armamenti ma tasal imkien. Bil-pika ta' min se jissupera l-ħaddieħor ma tasal imkien. Bil-impożizzjoni min jaħkem il-poplu ieħor le ma tasalx. Bid-dialogu anke internazzjonalment illi tifhem il-xulxejn u tkun taf li int iżżomm postok u l-ħaddieħor ma tinfsiwx. L-intervista sħiħa mal-President tar-Repubblika Miriam Spiteri De Bono se tixxandar is-Sibt fit-3 ta' wara nofsinhar.